Preview. Preview. Antonello Bela wejn mikallef isalmulkom u jatukom merħba għas-7 program mis-sensiela Formula Predictor, il-program li fih niprevedu s-ser jkun qiegħed jiġri fit-tellieqa tal-Formula 1 li ser jkollna fil-tmiem il-ġimgħa li jmiss. Wejn, insellimlek l-ewwel nett. Sallimlek Antonello. Mela, il-ġimgħa li għaddiet, anzi t-tellieqa li għaddiet, kellna ħanejdu hekk ftit irkupru minn naħa tiegħek wejn hekk kif is-sitwazzjoni attwali kif qegħdin taraw issa qiegħda 26 b'12 favorija imma fil-Grand Prix tal-Messiku Wayne ġab 7 punti kontra l-4 tiegħi u ngħiduha kif inhi menomale għal minftakar kif Wayne preveda u kif ipprevedejt jien. Alla volja id-distax il-kampjonat tas-sewwieqa baqa' nieżel. Imma issa naraw dat minn il-ġimgħa Grand Prix ta' Sao Paulo, għandna l-sprint ukoll darba u għal daqstant jidhirli li jmissni nibda jiena u x'hekk. Mela, l-akbar sorpriża x'ser tkun fil-Grand Prix ta' Sao Paulo ta' nhar il-ħadd li ġej. Darba iddeċidejt li nilab riskju u se ngħid Oscar Piastri. U qed ngħid Oscar Piastri għal fatt li issa tilef it-tmexxija tal-kampjonat tas-sewwieqa u l-Awstraljan żgur se jipprova jagħmel minn kollox biex jirkupra u eventwalment jerġa' jaqbes lil Lando Norris fil-klassifika volderbi għal fini ta' preċiżjoni jinsenejt Piastri jispiċċa qabel Norris. Mela, Wayne. Jiena Nkunu preċiżi. Piastri jispiċċa fuq il-podju u qabel Norris. Nagħmlu hekk. Mela, Wayne. Mela. Jiena qed nistenna riżultat tajjeb ma' mingħand Fernando Alonso, meta ngħid riżultat tajjeb qed ngħid is-7 post il fuq fit-tellieqa tal-ħadd. Naħseb li forsi jkun hemm xi changeable conditions, il-Brażilja waħda minn dawk it-track hekk, it's a driver's track ukoll, jiġifieri naħseb li hawnhekk Fernando Alonso kapaċi jibrilla. Għażla interessanti ħafna u għaddej diversi punti interessanti li wieħed għandu jaħseb fuqhom Wayne. Mela, l-akbar diżappunt min taħseb li se jkun? L-akbar diżappunt naħseb ħanejt Charles Leclerc barra mill-ewwel 5. Naħseb li kellhom tellieqa tajba fil-Messiku l-Ferrari iwa, iżda xorta waħda Ferrari għadhom they're not racing to their full potential ħabba problemi bil-brekijiet u right height kif nafu u jista' jkun li f'trakka għandna trakka qasira, jiġifieri qualifying ħafna drabi fil-Formula 1 dis-sena lanqas qed tfisser kollox il-qualifying, jaf li lep waħda mhux daqstant tajba jaf titfak ħafna tal-lura milli tistenna peress li l-lap se jkunu ħafna viċin ta' xulxin. Jiġifieri Charles Leclerc barra mill-ewwel 5. Tajjeb ħafna, mela jiena qiegħed naħseb u xi ħaġa qed tgħidli jiena u nifli l-istatistika tal-aħħar tliela
li ngħid illi id-diżappunt tal-Grand Prix ta' Sao Paulo ma tantx nuħu pjaċir ngħidha dina imma nibża li se jkunu il-Williams. Williams barra mill-punti. Ovvjament qed ngħid għat-tellieqa tal-ħadd jiena. Jidher l-trekka negattiva ser tkompli għal-klan tal-Williams fil-Brażil. M'hemmx raġuni partikolari ma jista' jkun li se jkun hemm karozzi oħra li għandi frasi li se jmorru aħjar mit-tim immexxi minn James Vowles. Sewa wisq, morru għall-għażla li imiss li hija min naħsbu li se jirbaħ it-tellieqa sprint. U il-karti d-darba qegħdin fidejja. It-tellieqa sprint jiena naħseb illi ser jirbaħa is-sibt jidir li hija msemmija x-xita hux. Verstappen. Ditrakka favur wisq. Issa naraw. Però U ħadtu li. jidher li sraqtulek. Mela, tina tiegħek wejn? Jekk ma jħodix Verstappen, ma naħseb it-tieni li iktar sewi li nsab fil-forma bħalissa huwa Lando Norris. Kellu tellieqa tajba ħafna fil-Messiku, jinsab fil-quċċata tal-klassifika u ħanistenni li ħajjieħu l-isprint ukoll mela. Eżatt. Jiena Verstappen labt il-karta tax-xita hawnhekk u nafu kemm fix-xita il-Max jibrilla. Insomma, min naħsbu li ser jispiċċa fit-tielet post? Wayne, jorkoll. Palma għamilt int il-ġimgħa li għaddiet Ejja? u ngħid li mhux il-ġimgħa li għaddiet jew ġi ftit li ilu, però ħanejt Sir Lewis Hamilton, l-ewwel podju tiegħu, Brażil nafu li kemm ħobbu fil-fan base u hekk, jiġifieri iktar milli forsi deċiżjoni għaqlija deċiżjoni li nixtieq imma li tama li Hamilton għal-inqas qabel ma jispiċċa l-istaġun imqari ġib podju wieħed. M'għandekx titla' fifilni. Li tilab naqmu karti riskjużi, every now and then jistgħu jiġu tajbin. Jiena min naħseb li se jiġi t-tielet. Xi ħaġa qed tgħidli George Russell. Darba qed nilab bil-feelings tiegħi kif qed jiġuni aħna nitkellmu l-ispirazzjonijiet. Il-Mercedes għandhom karozza li issa qed titjieb qegħdin jiġġieldu għat-tielet post ukoll. Naħseb illi dina it-tellieqa tista' tara lil George jirritorna fuq il-podju wara r-riżultat kbir li kellu 3 snin ilu meta rebaħ l-ewwel tellieqa fil-karriera tiegħu. Min naħseb li se jiġi anzi min naħsbu li se jiġi fit-tieni post. Min naħsbu li se jiġi fit-tieni post. U jien se ngħid ħanżomm mal-previżjonijiet tiegħi u ngħid Oscar Piastri. Oscar irid jirrispondi lid-darba dina hija tellieqa fejn nafu kemm issewwi huwa kapaċi jirkupra postijiet jaqbes, eccetera. Fiduċja fl-Awstraljan illi jirrispondi ġo Interlagos. Wejn? Jiena ħabbur għat-teammate tiegħu Lando Norris. Naħseb li bħalmet huwa tieni iktar driver in form u naħseb li kapaċi mhux ma ngħidx li jirbaħ it-tellieqa sprint u ħa nipprevedi li fil-Grand Prix jkun viċin biex jirbaħ imma attwalment jispiċċa t-tieni. Tajjeb ħafna, mela min naħsbu li se jirbaħ il-Grand Prix ta' San Paolo u jieħu 3 punti f'dan il-kampjonat tagħna. Wayne, your call. Leta, għanejt Piastri jerġa' jirritorna. Xi ħaġa tgħid li hija Antonello.
naħsibha bħalek, kellu 15 mistrieħ, nittama li jerġa' jsib il-forma, naħseb fejn tidħol Drivers' Championship mit-Italijum li preferi li jieħodha hu, issa naraw x'jiġri però fiduċja f'Piastri dil-ġimgħa naħseb li erġajt għandi. Wayne, jekk taqta' dan il-podju, se nibatlek telefonata ta' grazzi wara t-telliqa. Dan il-għaliex jien imbezza mis-sitwazzjoni illi qed nibża li se jkun Verstappen li se jirbaħ it-telliqa nhar il-ħadd. Ir-Red Bull qiegħda tajjeb, Max qiegħed inaqqas u jiena niskolli nistqarli bħala supporter tal-McLaren ninsab imbezza u qed nibża li joħodilna hawnhekk għax Max għaddej minn forma tajba wkoll. Jalla ikollok raġunint u ma jkollokx raġunint. Barra mill-podju tfajtu. Għalhekk ukoll. Jalla tieħu 6 punti, anzi jalla tieħu 8 punti minn dal-video u taqta' l-sprint u l-podju. Għax it-tini nifs il-ġewwa fejn jidħol il-kamp tal-kampjonat tas-sewwieqa. Għax hemmnuni imbeżżaqija tgħin. Imma insomma, mela naħseb il-previżjonijiet tagħna qednihom. Grazzi li l-ekwajn tal-li ħadd sem fil-programm tal-lum, dan il-programm minn hawn u ftit ieħor ser jkun ukoll disponibbli fuq il-YouTube channel tagħna tinsewx titlu hemm ħalli tafsu subscribe ħalli ma titilfu xejn mill-kontenut illi noħorġu minn żmien għal żmien. Infakkarkom li l-programm li jmiss se jkun għada fil-9 ta' filgħaxija ftit momenti wara l-logħba bejn Hamrun Spartans u Samun Sports se nidħlu live bil-programm tbassir biex jiena ngħaddi l-kummenti tiegħi fuq dik il-logħba u mbagħad naraw Roberto u Dylan Tedesco x'ser jgħidulna fuq il-logħbi tal-kampjonat internazzjonali. Wayne, kumment finali minn naħa tiegħek? Nittama għajna tnejn Antonello li naqtaħħom. Jiena forsi nikupa naqa' punti u inti forsi kollok naqa' mistrieħ. Eżattament. Ħu doħsieb u l-komplement tas-sera tat-tajba.